Rumani 3 vers 19. Okay? Rumani min jiskopri, kull Kristjan li jiskopri l-importanza tal-littra Rumani ikun qabad it-triq it-tajba. Min jiddeċidi li jgħid jiena rrid nistudja l-littra, rrid nidħol fil-fond fiha. Ħan ninsa l-kotba l-oħra li semma rrid u għalhekk qegħdin il-vers li qegħdin nitgħallmu ma bħalissa kollha minn Rumani. Għax konvint mhux jien waħdi, imma kull min jistudja l-iskrittura jaraf li l-littra Rumani hija l-fuks tal-Bibbja kollha. Okay? Rumani 3 u vers 19. Issa aħna nafu li kull ħaġa li tgħid il-liġi. Tgħidha lil dawk li huma taħt il-liġi biex jingħalaq kull fomm u d-dinja kollha ssir ħatja quddiem Alla. Għalhekk ħadd ma jkun iġġustifikat qudiemu bl-emil tal-liġi għax bil-liġi jintaraf id-dnub. Ġustifikat ġifieri dikjarat ġust minn Alla, dikjarat ġust darba għal dejjem, illiberat minn kull ħtija u minn kull danna. Okay? Iżdissa mingħajr il-liġi, il-ħaq jew il-ġustizzja tal-Alla, ġifieri il-mod kif Alla jagħmilna sewwa miegħu, tajjeb, il-ġustizzja tal-Alla deret billi jixdu għalija l-liġi u l-profeti. Il-ġustizzja tal-Alla li hija bil-fidi f'Ġesu Kristu għal dawk kollha u fuq dawk kollha li jemmnu. Għax m'hemmx għażla, m'hemmx distinzjoni, għax kollha dimbu u neqsin mill-glorja tal-Alla li jġustifikhom b'xejn bil-grazzja tiegħu permezz tal-fidwa li fi Kristu Ġesu. Li Alla qiegħdu biex ikun bħala mezz ta' maħfra ta' dnubietna permezz tal-fidi f'demmu biex juri l-ġustizzja tiegħu għal maħfra ta' dnubiet ta' qabel fi żmien is-sabar tal-Alla. Biex juri ngħid jien il-ġustizzja tiegħu fi żmien tissa biex ikun ġust u jiġġustifika lil min jemmen f'Ġesu. Kolli ngħid, ma nistax taħbi hawnhekk hawn translation ħażina. Jagħmel ġust hija skorretta. Jiġġustifika, jiddikjara ġust. Alla jagħmilna ġust imbagħad matul ħajjitna meta aħna nitgħallmu ngħixu skont il-kmandamenti tiegħu. Ġifieri hemmhekk jekk hemm żball fit-traduzzjoni ta' fil-Bibbja kollha dak huwa li żed wieħed kattiv. M'hemmx tagħmel. Meta noħorġu reviżjoni tal-Bibbja ħajkun ikkorreġut. Ġifieri qegħdin underway ma dan ovvjament jieħu ħafna xogħol. U jiġġustifika. Alla huwa ġust u jiġġustifika jiddikjara bħala ġust lil min jemmen f'Ġesu. Fejn hu mela l-ftaħir ma jidħolx bliema liġi tal-opri le, imma bil-liġi tal-fidi. Għax aħna nżommu l-bniedem huwa ġustifikat bil-fidi mingħajr l-emil tal-liġi. Jaw Alla tal-Lud biss, mhux tal-ġentili wkoll? Iva, tal-ġentili wkoll. Għax hemm Alla wieħed li jiġġustifika li minnu ċirkonċiż permezz tal-fidi u li min mhux ċirkonċiż permezz tal-fidi. Qegħdin aħna mela nxejnu l-liġi permezz tal-fidi Alla ħares. Iva qegħdin inwettqu l-liġi. Ġifi Pawlu qed jgħid li fl-aħħar mill-aħħar għalkemm aħna Alla jiddikjarana ġusti liberament minna ma nagħmlu xejn, però dik id-dikjarazzjoni tal-Alla u l-maħfra tal-Alla twassalna biex imbagħad ngħixu għall-glorja tiegħu u ċoja f'ubbidjenza għall-kmandamenti tiegħu. Meta l-Apostol Pawlu kien qed jippjana biex imur Ruma, kiteb ittra bil-quddiem lill-insara f'Ruma u qalilhom meta niġi għandkom jekk Alla jrid ikolli l-opportunità li nxanda l-Evanġelju lilkom ukoll li tinsabu Ruma. U forsi tgħid ma dawn xi bżonn għandhom diġà huma Kristjani biex l-Apostol Pawlu jerġa' jxandrilhom l-Evanġelju. Hawnhekk għandna prinċipju importanti ħafna. Kull Kristjan wasal fejn wasal matul kemm hu matul fil-mixja tiegħu għandu bżonn matul ħajtu kollha jibqa' jisma' l-Evanġelju. Lill-istess Korintin ukoll li wkoll kienu Kristjani fl-ittra tiegħu għall-aħħar tagħha Pawlu jgħidilhom jiena ħanfakkarkom fl-Evanġelju li intom il-qajtu, intom irċevejtu u li tinsabu fih u li għandkom iżommu sħiħ fih għax altrimenti tkunu emmintu għal xejn. Ġifieri illi kull tantu tant nerġgħu lura għal pedament tagħna din hija sejf. Hija xi ħaġa għaqlija tajjeb illi aħna ngħidu nemmnu l-Evanġelju u rrid inxandru l-Evanġelju, però rridu nissudaw li nfusna fih
l-ewwel u qabel kollox. L-Evanġelju kif tafu tfisser aħbar tajba dwar xiex. Hija l-istorja, hija l-ħidma li Alla l-Missier irnexxielu jagħmel permezz ta' ibnu biex jerġa' jirkupra għalih innifsu il-ħolqien illi kien mitluf u speċjalment il-bniedem li bid-dnub tiegħu tajjeb tarraq dbiet minn Alla u Alla allura qed jgħidilna li hu indaħal fl-istorja tal-bniedem biex jerġa' jirbaħna għalih innifsu. Ta' bħal meta hemm sultan li jgħix fil-palazz u darba jfettillu jmur fil-villeġġjatura tiegħu u sorpriża isib illi il-villeġġjatura tiegħu okkupata mhux minn xi ħadd imma minn wieħed għadu tiegħu. Wieħed għadu tiegħu. U allura das-sultan qabbad il xi ħadd li jafdah u jinkarigah biex lil dan ir-raġel iqalftu l-barra. Il-kelma legal jiżgombraħ il-barra. Għaliex dak mhux postu. Dik hija l-proprjetà tas-sultan. U appuntu id-dinja tagħna li hija dinja mitlufa Alla indaħal fiha permezz ta' ibnu il-maħtur u l-maħbub tiegħu biex jirkupra biex jerġa' jieħodha għalih innifsu. U iva Alla diġà ddikjara illi l-univers li bħalissa qiegħed jingħaj u jħoss l-ġieħ tal-ħas maħabba d-dnub tagħna Alla għad jirrinovah. U minn issa il-ħolqien ġdid tiegħu qiegħed iseħħ permezz ta' dawk in-nies li huwa qed isejjaħ għalih innifsu permezz ta' Sidna Ġesu. Ġifieri il-Vanġelu huwa l-istorja dwar Ġesu Kristu. Hija tħabbira ta' Alla x'irnexxielu jagħmel il-pjan tiegħu, il-pjan etern tiegħu illi huwa fassal beda biex iwettqu. Dal-aħħar konna fl-istaġun tal-miliet u naħseb smajnija l-Anja tħabbret li l-fidwa tal-bniedem inbdiet meta twieled Ġesu f'Betlehem appuntu il-fidwa tagħna inbdiet. L-anġli qalu lir-raja naħabbrulkom aħbarijiet tajba jew evanġelju ħabarijiet tajba ta' ferħ kbir illi ikunu għall-poplu kollu għax illum tweldilkom fil-belt ta' David Salvatur li huwa Kristu il-Mulej. U allura Alla iva beda storikament biex bl-inkarnazzjoni u ċoe Alla liben, Alla etern ħa fuq innifsu ħa lejn innifsu ġisem ruħ bħal tagħna. L-unika differenza hija li kien ruħ bla dnub. Ġesu għex ħajja impeccabbli, għex ħajja perfetta u allura biex ikun il-ħaruf bla għajb u bla teba sabiex eventwalment joffri tpattija lill-Missier jissodisfa il-ġustizzja tal-Alla għax Alla ma jistax jemes. Id-dnub ma jistax sempliċement jinjora d-dnub, id-dnub ħlas id-dnub għal-mewt, imma l-għotja tal-Alla hija l-ħajja eterna permezz ta' Sidna Ġesu Kristu. Ġifieri din l-istorja naqraw u tajjeb illi regolarment naqbad Vanġelu Mattew u naqrah. Għaliex? Għax hemmhekk qiegħed inniżżel l-eruq tiegħi tajjeb dik il-persuna illi jien mingħajrha ma ngħaddix Ġesu Kristu. Li ġie fostna għex ħajja perfetta u iva wkoll miet mewta minn floki. Meta nitkellmu dwar il-mewta sostituzzjonarja ta' Ġesu, qegħdin ngħidu illi fuq il-Kalvarju seħħet partita, exchange. Aħna tajna xi ħaġa lil Ġesu u Ġesu bit-partita tagħna xi ħaġa oħra. X'seħħ fuq il-Kalvarju Ġesu ħa fuq nnifsu id-dnubiet tan-naċ tiegħu. Jiena rajt tajjeb jagħti ħajtu għan-naċ tiegħu. Tabba bid-dnubietna fuq is-salib biex aħna mejtin għad-dnub ngħixu għall-ġustizzja bil-ġrieħi tiegħu intom kontu mfejja. Konna bħan-naċ mitlufa missa rġajna lura lejn ir-raj u s-sopristant jew il-mexxej ta' ruħna. Fuq il-Kalvarju mela Ġesu tabba bis-saħħta tagħna, tabba bil-ħtijiet tagħna. U x'ħadna minn għandu bit-partita aħna tajnieh mela id-dejn tagħna u tagħna l-ġustizzja tiegħu. Meta ngħidu l-ġustizzja tiegħu, ir-righteousness tiegħu, il-perfezzjoni tiegħu, is-sewwa tiegħu.
biex imlibsin bis-sewa tiegħu nidhru ġusti u attwalment Alla min issa jiddikjarana ġusti bil-merti ta' Sidna Ġesu Kristu. Il-mewt ta' Kristu fuq is-salib seħħet dak li Ġwanni għajat u qal lin-nies. Araw dan huwa l-ħaruf tal-Alla, dan hu li ineħħi id-dnub tad-dinja. Id-dnub tal-fidili huwa imwarrab, huwa mneħħi, huwa nullifikat, huwa mħassar, huwa kkanċellat darba għal dejjem, appuntu għax Kristu ħallas il-penali ħafu nnifsu l-kastik illi ġustizzja Alla seta esiġa, seta demanda li nħallsu jien. U jien ma stajt nħallsu qatt dak id-dejn kontra Alla infinit fil-qdusija tiegħu. Lanqas in-nies l-erwieħ mitlufa fl-infern mhux se nixxilhom qatt li ħallsu d-dejn tagħhom quddiem Alla. Id-dnub huwa gravi, Ġesu ġie u qal jiena ġejt biex infittex u insalva dak li ntilef. Hemm Zakkew ma' ġenbu, Zakkew ferħan illi Ġesu ħafirlu u Ġesu qal appuntu għalhekk ġejt. Bħalma nies sewwa m'għandhomx bżonn ta' tabib imma nies li huma morda. Ma ġejtx biex nfejjaq in-nies ġusti imma ġejt biex insejjaħ lil midinbin għall-indiema. Ġesu mela miet fuq is-salib biex isseħħ din it-partita, dan l-iskambju. Aħna tajnih id-dejn tagħna u għamilna aċċettabbli, totalment aċċettabbli quddiem Alla. Kif nafuh dan xi prova għandna ta' dan bil-qawmien tiegħu. Il-qawmien glorjuż ta' Sidna Ġesu Kristu huwa indikazzjoni, huwa aktar minn indikazzjoni, huwa prova, huwa evidenza konkreta li Alla oġbu dak is-sakrifiċċju. Ok, kien hemm sakrifiċċji ta' gniedes u bdabat u ħrief, imma Alla mill-bidu qal illi dawn il-tip ta' sakrifiċċji għalkemm kmandhom hu attwalment fir-realtà qatt ma neħħew dnub wieħed. Ma Ġesu jgħid meta daħal fid-dinja jgħid sakrifiċċji u offerti għad-dnub ma ġbux, imma hawn jien ġew Alla biex nagħmel ir-rieda tiegħek. Kif inuktub fuq fit-tikbiba tal-ktieb. X'kienet ir-rieda tal-Alla illi b'offerta waħda fuq is-salib li saret darba l dejjem li ma tistax tirrepeti ruha għax hija effettiva għax Kristu b'mewtu għala dak illi għalih miet u ċoħe għala għandna l-maħfra minn Alla b'offerta waħda u għamel perfetti għal dejjem il-dawk li huma imqazza. B'offerta waħda. U għalhekk ikompli jgħid l-awtur lil-Lut illi fejn hemm il-maħfra d-dnubiet m'hemmx aktar offerti għad-dnub. Il-Kristjan jitenna u jifraħ il għaliex jara fi Kristu ir-rimedju perfett li għandu bżonn. Jekk hija ħtija, Kristu neħħiel il-ħtija. Jekk huwa il-madmat ta' dominju ta' dnub fuqi, Kristu neħħiuli. Jekk hija l-ġustifikazzjoni ta' Kristu għal ħkieli. Kif nafu dan bil-qawmien tiegħu? Bil-qawmien tiegħu. U Ġesu mill-bidunet mill-ewwel darba illi daħal fis-sinagoga u qam biex jaqra u biex jgħallem lin-nies, Ġesu jgħidilhom l-ispirtu tal-mulej huwa fuqi għaliex hu dilikni sabiex inxandar l-Evanġelju lil-foqra, bagħatni biex infejq il-dawk ta' qalbhom maqsuma. Biex nħabbar il-ħelsien jew il-libertà lill-injasrin u nagħti d-dawl lill-omja biex neħles lill-maqsin biex inxandar is-sena mill-qwa mill-mulej. Referenza għal ġublew illi l-Lut kull 50 sena kien ikollhom is-sena tal-ġublew. Is-sena tal-libertà fejn l-sira kollha kienu jinħelsu kulħadd jikseb il-libertà u Ġesu hawnhekk li ovvjament qed jaqra silta mill-profeta Iżajja ġejt biex inxandar is-sena mill-qwa mill-mulej. Ħanitkellem skiet magħkom. Il-fatt li kultantu qed nfetħu l-bibien tal-ħniena l-hawn u lin. Din mhix ċajta, din hija ereżija kbira. Din hija ereżija kbira. Il-bieb tal-maħfra ilu ħafna miftuħ. Ilu ħafna miftuħ. Huwa bib wieħed.
Jien huwa r-raj tajjeb, jien huwa l-bib tan-naċ, kull min jidħol minni isalva. U jidħol joħroġ u jsib il-mera. Dan huwa l-Evanġelju illi aħna għandna bżonn li nħarsu lejn Ġesu, inqedu t-tama tagħna fih il għaliex hu waħdu. Huwa r-rimedju effettiv sabiex meta nidru quddiem Alla jkollu pjaċir bina. U flok ma jassenjanna postna mal-miskredenti u mal-ħżiena, jarana mlibsin bis-sewwa ta' Kristu. Bħal dawk in-nies fil-parabola li kienu labsin il-libsa tat-tieġ, gawdew mit-tieġ, dak ir-raġel illi daħal fost il-mistednin li ma kienx liebes il-libsa tat-tieġ, is-sultan kif raħ, għallu ħabib kif tħalt hawn minn il-libsa tat-tieġ. U tafu x'ġralu, għalftuh il-barra. Kaċċaw il-barra fejn ikun hemm il-biki u t-teżżis ta' snejn, ġifier il-ħajja, il-mewt u l-qawmin ta' Kristu huma kruċjali, huma determinattivi għal kull bniedem inkwantu d-destin etern tiegħu. Inkwantu mhux l-infern jew il-ġenna. Ġesu meta kellu intervista privata ma' wieħed mill-barat tal-Lut u kienu qegħdin jitkellmu bejniethom bil-lejl. Ġesu qallu dak kien espert fil-Testament il-qadim kien jafu. Għallu tafa l-istorja ta' Mosè meta l-Lut kienu qegħdin jinkidmu mis-srieb minħabba d-diżubbidjenza tagħhom. U appellaw il-Mosè biex jitlob il-Alla u għallu għamel arblu u qiegħed serb tal-bronz fuq u kum naħares leħi fiq. Għallu bl-istess mod bħalma Mosè qolla s-serb fuq l-arblu. Sabiex kull min ħares lejh. Ma tagħmel sens din. Għalina li mikdum bil-gidma valenuża tas-serb, forsi tittam xi ngwent jew xi mediċina u hekk. Le. Dan huwa l-metodu tagħna. Illi meta tħares, Ġesu qal hekk ukoll jeħtieġ jitolla bil-bniedem. Sabiex kull min jemmen fih, kull min ipoġġi l-fiduċja tiegħu fih, mhux fi nnifsu. Mhux fi bnedmin oħra, mhux f'anġli. Kull min ħares lejh ma jintilifx. Iżda jkollu l-ħajja ta' dejjem. Għax ħallek ħabb id-dinja. Mhux vera. Il-fatt li Kristu kien moti għalina fuq is-salib biex ikun il-garanti tagħna, din hija evidenza tal-imħabba tal lejna. Sant Ustin jgħid Alla kien iħobbna anke meta kien jobodna. Diffiċli fimha, imma jaqblilna nifhmuha. Alla kien jobodna fis-sens li konna midinbin, konna dewwa tiegħu. Aqra s-salm, aqra fejn trid fit-Testament il-Qadim. Illi Alla l-midnib ma jaħmlux. Jobodu, jistmerru. Salm 7, Salm 11. Fit-Testament iġdid ukoll, m'hemmx differenza. Imma Alla fimħabtu anke meta kien kontrina, u kien kontrina x'aħna konna kontrih. Għax aħna konna kontrih, dik hija raġuni. Aħna tbedna minnu f'Adam. Anke meta kien jobodna kien iħobbna. Infatti, fil-milja ta' żmien Alla mbagħad bagħat l-ibnu mwiet minn mara, mwiet taħt il-liġi, osserva l-liġi kollha sabiex aħna nirċievu l-adozzjoni bħala awlied. Ġifieri, meta Ġwanna qal għallek ħabb id-dinja, kif appuntu tal l-ibnu l-waħdieni. Sabiex kull min jemmen fih, kull min ipoġġi l-fiduċja tiegħu fih. Ma jmux l-infern. Jgħal-weda Alla. Ma jmur il-ġenna. Alla ma baċ libnu fid-dinja biex jikkundanna lid-dinja. Ovvjament id-dinja kienet diġà kundannata. Id-dinja kienet diġà taħt il-ġudizzju tal-Alla. Imma li qed jaqla minn taħt is-saħta tal-liġi miksura għal dawk in-nies illi jarfu jirrealizzaw illi tama waħdi m'għandix imma kien ħares lejn il-mislub. Moti għal dnubieti. Imqajjem għal ġustifikazzjoni tiegħi. Alla jwedni illi iva jilqani. Kull min isejjaħ, kull min jinvoka l-isem tal-Mulaj jkun salvat. Hija salvazzjoni li Alla jrid il-dinja kollha, l-popolazzjoni kollha tad-dinja, l-ġnus, il-popli kollha tad-dinja għandhom isiru jafuha din l-istorja. Il għaliex kif qed ngħidu hija determinattiva meta l-Evanġelu jasal għand
individwu, dak l-individwu għandu jirrealizza li din hija huwa messaġġ b'awtorità mingħand Alla. Mhijiex sempliċement stedina illi le, Alla ħajżommok responsabbli. Meta qed jarfek x'għamel x'wettaq għas-salvazzjoni tal-bniedem, Alla ridna u attwalment iżomna responsabbli tal-għażla li nkunu għamilna. Għaliex għax l-Evanġelju fuq kollox jiżvelalna jurina l-ġustizzja tagħna. U ċoħe il-metodu, il-mod kif Alla jirnexxielu illi minn midinbin jagħmilna qaddisin. Min nies edewa tiegħu jagħmilna ħbieb tiegħu, aktar minn ħbieb. U liet adottivi tiegħu. Pawli għajt jiena ma nistħix mill-Evanġelju ta' Kristu. Għax fih hemm żvelata jew hemm murija l-ġustizzja tagħha minn fidi għal fidi, bħalma miktub il-bniedem ġust jgħix bil-fidi. Ġifieri illi l-Evanġelju jurina l-ġustizzja tagħha. Forsi daqsxejn diffiċli il-kelma ġustizzja naħsbu li xi ħaġa tiġi l-qorti. Ġustizzja righteousness. Il-fatt li inti tkun sewwa malla. L-Evanġelju jgħidlek kif tista' tasal biex inti tkun tgawdi għada sewwa quddiem Alla. Mhux bil-ħila tiegħek jgħidilna, mhux x'jagħmel ħaddieħor għalik, imma x'għamel Alla esklusivament. X'għamel Alla esklusivament. L-ewwel Korintin kapitlu 1. Infatti Pawlu jagħtina prova ta' dan billi jgħidin isma' ħarsu lejn konfuskom intom li diġà Kristjani. Kemm intom orrif, kemm intom potenti, kemm intom setanin, x'influwenza għandkom fid-dinja? Għallhom xejn. Intom nies normali, nies komuni. Imma Alla għażel il-ħwejjeġ baxxi tad-dinja, l-ħwejjeġ mżebbilħin. Alla għażel iva u l-ħwejjeġ li mhumiex biex ixejjen dak li huma. Marija din dan il-fatt iċċelebratu meta qalet illi Alla jilqa lill-umli u lill-lonja lis-sinjuri jibgħathom il-barra b'xejn. Din hija l-ħidma tal-Alla għaliex biex ebda bniedem ma jiftaħar qudiemu. Il-problema tad-dnub x'inhi? Il-gburija, il-dnub essenzjalment huwa gburija li l-bniedem jolli nnifsu kontra Alla. Ma joqgħodx għal-liġi tal-Alla. U allura Alla jrid li din il-ħsara li aħna ġibna fuqna nfusna, jrid mhux biss jinnewtralizza. Imma jridna illi issa jkollu poplu, illi jkun min qalbu, min rajħ, xewqan, ħerqan illi jaqdih u jimxi fil-modijiet tiegħu. Ma Pawlu jagħmilha ċara hawnhekk illi iva Alla jagħżel nies komuni bħalna biex ħadd ma jiftaħ qudiemu. Għaliex intom bih li intom fi Kristu Ġesu. Bih b'min? Balla l-missier. Hija bl-inizjattiva tiegħu, hija bil-ħidma tiegħu. Mhux tiegħu u tiegħek. Mhux bħalli kieku għandna xi biċċa ftehim bejnietna. Ix-xogħol huwa mlesti, is-salvazzjoni hija kompluta. U Alla juħseb illi attwalment dik is-salvazzjoni, dik il-maħfra, inti tgawdija. U bih li intom fi Kristu Ġesu. Kif wasalt jiena? Minn bniedem li ma importanix minn reliġjon, ma importani minn xejn, ma importanix minn Alla. Kif jiena irnexxien nagħmel din il-U-turn? Kif? U bih qed jgħidilna l-Apostlu Pawlu. U bħalla bl-attività ta' Alla l-missier li intom tinsabu f'unjoni fil-għaqda ma' Kristu Ġesu, isimgħu li minant Alla, Kristu għall-lotja tal-Alla għalina, Pawlu saħir għall-lotja li ma titfissirx bil-kliem, lotja indeskrivibbli. Li minant Alla sar għalina erf. Kristu l-ewwel ħaġa sar għalina erf, qabel konna nafġu. U naħsbu li aħna rif. U naħsbu li aħna għandna raġun. U l-Evanġelju jibda biex jumlijana u jgħidilna isma' tinsabu fi żball oħxon u jeħtieġ li l-fehmiet u l-opinjonijiet tagħkom tibdluhom totalment. Kristu sar għalina erf.
Hemm għajdut bil-Latin, ngħidulkom bil-Malti, għax ma niftakrux bil-Latin, illi jgħid jekk inti taf il-Kristu, taf kull ma għandek bżonn tkun taf. Jekk ma tafx il-Kristu, taf kemm taf, għadek ma taf xejn. Nirrepetuh. Jekk inti taf il-Kristu, taf kull ma għandek bżonn tkun taf. Jekk ma tafx il-Kristu, taf kemm taf. Għandek degrees mill-università, għandek suġġetti, għandek tarif, erf informat, taf kemm taf, għadek ma taf xejn. Kristu sar għalina mingħand Alla erf. Kristu jagħtina il-verità kif inhi. Għaliex għax hu nnifsu l-verità. Il-verità hija miġbura fih. Did-dinja tagħmel sens maħabba Kristu. Li huwa l-ħalliq tagħha fl-aħħar mill-aħħar. Kristu sar mingħand Alla lina erf u ġustizzja għal darbohra l-kelma famuża ta' Pawlu. Jħobb jużaha kontinu id-dikajjosonej. Illi nkunu sewwa malla. Kristu huwa ir-raġuni, l-unika raġuni l-għala jien nider sewwa quddiem Alla. U Alla nnifsu jiddikjara. Jiġifieri bis-sentenza tiegħu bħala l-imħallef tas-sema u l-art, sentenza irrevokabbli, sentenza ma tittieħedx lura, sentenza ma jerġax jibdielu minnha billi jgħid dawk li ġenwinament jafdaw fi Kristu ibni u jħarsu lejh bħala t-tama tagħhom. Dawn huma ġustifikati, huma dikjarati ġusti qudiemi. Aktar minn hekk, Kristu sar għalina taqdis. Jekk għadna naħsbu li mela Kristu ħafir li missa rrit palli kieku insir qabdi, le, huwa Kristu għaddu sija tagħna. Kristu għaddu sija tagħna. Il-fatt li jien m'għadniex li kont, dik hija l-ħidma ta' Kristu fija. Jiena d-dilja tas-sewwa intom il-frijaj. Ferra mingħajr id-dilja minn ma hija mġonġija vitalment mad-dilja, ma tiswa xejn. Jekk jien nagħmel frott u l-frott tad-dilja permezz tiegħi. Kristu sarrajna taqdis, Kristu sarrajna wkoll fidwa. U probabbilment Pawlu qed jirreferi hawnhekk għal fatt li Alla tifdina kompletament u totalment, holistikament, mhux biss fir-ruħ li diġà għandna mifdija fir-ruħ għax għandna l-maħfra tiegħu, maħfra kompluta, imma wkoll fil-ġisem. Alla jimpurtah minn ġisimna. U fassalna u għamilna mit-trab tal-art. Alla iħobb il-materja u għamilha. U allura għadna wasalniex fejn suppost naslu. Għandna l-weda, għandna t-tama illi naslu. U tama li ma t-dizappuntaniex. Alla beda biex nadda fil-ruħ tagħna u ġaba bajta bħassilġ bil-maħfra tiegħu. Imma qed iwedna li anke il-ġisem ta' dil-mewt, sejħlu l-Apostolu Pawlu, il-ġisem ta' dil-mewt. U darba frustrat Pawlu jgħid min se jeħlisni bil-ġisem ta' dil-mewt. Nirringrazzja l-Alla permezz ta' Sidna Ġesu Kristu. Ġifieri anke l-fatt li aħna għadna ma wasalniex, għadna nisbaljaw, għadna niddiżappuntaw il-Alla f'da sens li għadna noffenduh bil-dnubiet tagħna. Tajjeb, Pawlu qed jgħid illi t-taqdis tagħna huwa garantit. Il-fidwa tagħna, il-fatt li aħna qatt inkunu ruħu ġisem, persuni sħaħ quddiem Alla u fit-gawlija tiegħu, dik ukoll hija ċċertat. Għaliex biex bħalma hu miktub min jiftaħar ħajiftaħar fil-mulej. L-Evanġelju jumiljana sabiex aħna insibu posta quddiem Alla, narfu x-xejn tagħna u nagħtuh kredtu lilu u lilu waħdu għal dak li irnexxielu u qatt jirnexxielu jagħmel fina permezz ta' Sidna Ġesu Kristu. Ġifieri l-Evanġelju dan smajnieh aħna. Smajnieh. Irridkom li tkunu konfermati fih. Għaliex il-fatt li l-Evanġelju qiegħed jasal għal diversi nies tad-dinja. Aħna lqajnieh. Tajna merħba dell-istorja. Ħabbejnija. U għadna ħobbuha dell-istorja. Għaliex? Għax għandna l-fidi. Jien nemmen f'Ġesu Kristu. Kif irnexxieli nemmen? Pawlu jgħid illi l-fidi tiġi mis-smieħ.
u smih mill-kelma tal-Alla. Mela biex wieħed igawdi attwalment il-maħfra tal-Alla, tajjeb, irid jemmen f'dak is-Salvatur illi Alla ipprovda għal fidwa tagħna. Ġesu jagħmilha ċara, il-Bibja tagħmilha ċara illi mingħajr fidi ma nistgħux ingawdu il-barkiet illi Kristu għalħanna bil-mewt u l-qawmin tiegħu. Jekk aħna ħanerġgħu nsemmu l-ġustifikazzjoni, Galatin 2:17 Pawlu jgħid illi aħna nafu li l-bniedem mhuwiex ġustifikat, mhuwiex dikjarat ġust permezz tal-liġi, ma permezz tal-fidi fi Kristu. Aħna wkoll hemm minna fi Kristu Ġesu biex inkunu ġustifikati bil-fidi u mhux bl-għemil tal-liġi, għax bl-għemil tal-liġi ħadd mhux se jkun iġġustifikat. Pawlu qed jagħmel differenza, qed joftoq żewġ affarijiet totalment differenti minn xulxin. Meta tgħid fidi ġifieri li jiena bidejja battala ħammur għand Ġesu sabiex insib il-milja tiegħi fih. Meta tgħid bl-opri tiegħi ġifieri b'dak li nagħmel jiena, bil-reliġjożità tiegħi, bil-ubbidjenza tiegħi għall-kmandamenti. Pawlu jgħid biex aħna nkunu ġustifikat, biex Alla jiddikjarana ġusti. Ja bil-fidi biss. Mingħajr l-opri tal-liġi. Rumana 5:1 Pawlu jgħidilna għalhekk issa billi aħna ġustifikati bil-fidi għandna sliem ma' Alla permezz ta' Sidna Ġesu Kristu. Meta ġustifikazzjoni ovvjament fiha hemm l-idea tal-maħfra. Il-fejn qabel kellna dejn, dak id-dejn issa tħassar, dak id-dejn issa twarrab. U allura aħna rikonċiljati mal-Alla. Imħabbin lura mal-Alla. Qabel konna edewwa bl-opri ħżina tagħna, edewwa wkoll fi ħsibijietna kontra Alla, imissa rikonċiljati. Kif rikonċiljati? Alla lestija r-rikonċiljazzjoni. Lestija. Meta naqraw imqar Vanġelu u li minnu Mattew, Mark, Luqa jew Ġwanni, tajjeb, dik hija l-istorja tar-rikonċiljazzjoni. Illi Ġesu bil-twelid, bil-ħajja, bil-mewt, bil-qawmin tiegħu, ir-rikonċiljazzjoni issa seħħet. Hija realtà. Irrid nilqaħħa. Irrid nilqaħħa bliema bilta. Meta bil-grazzja ġifieri Alla jagħtini d-dispożizzjoni. Alla jagħtini ir-rieda tajba. Altrimenti ma nasalx. Ġesu jgħid ħadd ma jiġi għandi jekk missieri ma jiġbdux. Ħadd ma jiġi għandi. Fil-waqt li jgħid ejjew għandi intom il-koll li intom taqlin u mobbini jasarraħkom. Ħudu l-madma tiegħi fuqhom. Però mbagħad minn wara l-kwinti għajdilna li ħadd ma jista' jiġi għandi jekk missieri ma jiġbdux. U nnifsu jgħid ukoll fi-Ġwanni 17:2 qed jitlob il-missieru jgħidlu inti tajtni lili bin il-bniedem, tajtni awtorità fuq kull bniedem. Kull bniedem li qed jgħix jew qatt jgħix. Alla taħ awtorità fuq kull bniedem biex jagħti il-ħajja eterna lil dawk li jritu. Bir-rieda tiegħi ħansalva le. Bir-rieda t'Alla, bir-rieda ta' Kristu. U dak huwa l-Evanġelju. Kieku bir-rieda tiegħi mitluf kont u mitluf nibqa' għax ma rridx innaf b'Alla. Għax jiena tweliet, mit-tnissil tiegħi fil-ġuf, David jgħidlu lill-Alla. Jgħidlu fid-dnub nislitni ommi. Għandna natura midimba. Alla jgħeleb dik in-natura. Alla minn qalb tal-ġebel jaqlibha f'qalb tal-laħam li tħoss, li trid, li tixxenna għal Alla. U allura iva, tkun qalb li tilqa r-rikonċiljazzjoni. Pawlu lill-Korintin għalilhom aħna mela ambaxxaturi ta' Kristu. Qisu Alla qiegħed jitlobkom bil-ħniena permezz tagħna, nitolbukom f'ġieħ Kristu tħabbu mal-Alla, kunu rikonċiljati mal-Alla. Kif? Billi nilqgħu ir-rikonċiljazzjoni. Dik differenza bejn Kristjan u jħollu mhux, bejn infidil jew fidil, bejn ċittadin tas-saltna t'Alla jew wieħed li għadu barra minnha. Imbagħad Pawlu jagħtina il-Vanġelu fil-qosor ħafna, dak li kien
dak li mara fl-ebda dnub. Alla għamlu biex kun dnub għalina, biex aħna nsiru l-ġustizzja tal-Alla fih. Il-partita li semmejtilkom aktar kmin, mhux vera. L-exchange. Alla għamlu biex kun dnub għalina, Kristu fuq is-salib sar dnub għalina. Mhux personalment, imma għax kien mobbi bid-dnubiet tagħna. U seħħet ukoll profezija fejn tajt kien magħdud mal-ħżiena. Il-fatt li kien mislub bejn żewġ malefatturi. Hija stampa grafika li Kristu għal kemm kien bla dnub Alla għamlu biex kun dnub għalina. Qawwija. Ma sarx midneb personalment, imma kien mobbi daħal responsabbli għad-dnubiet tagħna u għalhekk kellu jmut. Għax mingħajr tixrid ta' demm m'hemmx maħfra. U għalhekk Alla għamlu biex ikun dnub għalina biex aħna nsiru l-ġustizzja tal-Alla fih. Aħna tajni d-dnub, Kristu tagħna il-bies abjad u nadif, aċċettabbli quddiem Alla. Mela, bil-fidi, meta aħna nwieġbu, meta aħna nilqgħu, meta qed tgħid nilqa' mela jiena midjun m'iniex kapaċi x'vera. Helpless, m'hemm xejn x'nagħmel, imma Alla għamel kollox. U il-fidi kristjana dinja differenti minn kwalunkwe reliġjon ħra fid-dinja. Kwalunkwe reliġjon ħra fid-dinja b'xi mod jew qed tgħidlek għamel l-almu tiegħek, għamel l-isforz tiegħek, irresisti, għex tajjeb, biex forsi tasal. Il-fidi kristjana hija totalment differenti. Il-Bibja tgħidilna illi Alla wettaq il-fidwa tagħna, wettaq ir-rikonċiljazzjoni, aħna nilqawha. Mela qed nilqawha ġifieri jien m'għandix nofri l-Alla, m'għandi assolutament xejn nofri l li f'pari dejn vojta biex nilqa dak li huwa lesta għalija. Nilqgħu r-rikonċiljazzjoni. Meta nemmnu ukoll il-Bibja tiddikjara li għandna l-ħajja eterna. Tassew ngħidilkom jgħidilna Ġesu min jemmen fija u jemmen f'dak li batni għandu l-ħajja eterna u ma jiġix għal kundanna. Iżda jkun għadda mill-mewt għal ħajja. Il-trasferiment minn taħt il-kundanna għal taħt stat ta' aċċettazzjoni quddiem Alla. Il-ħajja eterna min jiekol minn dal-ħobs jgħix għal dejjem. Għandek n-nies tal-laba, nies foqra, nies li nies għalulu mulli għatina minn dal-ħobs dejjem, ġesus għallhom intom tifhmu xejn. Tidu ħobs ta' xejr intom. Imma mintomx tarfu li Alla bat ħobs mis-sema. Mhux bħal manna li kienu missirukom fid-deżert. Kienu huwa u mitu xorta waħda. Għavli kienet ħobs mis-sema. Ma dan huwa l-ħobs ħaj li niżel mis-sema biex kull min jiekol minnu jgħix għal dejjem. Mela jiena nista' nikom il-ħobs tal-ħajja u niftaħar li għamilt xi ħaġa jiena għax kielt jiena. Le. Il-fatt li kielt ifisser li jiena kont mġewwaħ. Kelli bżonn urġenti. Lissa nagħmel biss għalli ningrazzja l-Alla li provdili l-ħobs. Mhux vera, biex ngħix bih. U għalhekk Pawlu jagħmilha ċara Filippin 1:29. Jgħid li l-fidi tagħna hija għotja mingħand Alla. Aqrawha sabiħa ħafna. Huwa moti li jilkom li temnu fi Kristu. Kif moti li jiena Alla tagħna d-don tal-fidi. Mant min? Għal aħħunna Kristu fuq is-salib. Kwalunkwe barka, semmi li trid, kwalunkwe ġid spiritwali aħna ngawduh bil-merti ta' Kristu. Bil-merti ta' Kristu. Iva, anke jekk aħna, infatti, kull Kristjan jitgħallem fil-mixja tiegħu, jeleb id-dnub, iqaċċat il-vizzji minn ħajtu u jimxi fil-modija tal-ġustizzja. Ġesu seħħela triq id-dejja, ristretta, però tagħti għal ħajja. Dak it-taqdis tiegħu huwa wkoll il-ħidma ta' Alla fih. U jekk Alla jippremjana għal l-opri tagħna, għal imħabba li nkunu ħabbejna proxmu tagħna. Santu qal Alla jippremja l-lotjiet tiegħu stess. L-lotjiet tal-grazzja tiegħu.
Għal darba sabiħa ħafna meta niftakru illi jekk jiena qiegħed nitgħallem nrażżan il-sieni, nużaha għal-ġid u għall-inkoraġġiment ta' ħaddieħor biex nagħlem u ssibieħ, jekk jiena l-emejl tiegħi huma emil ta' ħniena, ta' kumpassjoni għal ħaddieħor, dak huwa Alla qed jaħdem fiha. Pawlu jgħidilna ħadmu s-salvazzjoni tagħkom bil-biża' u trid għax huwa Alla qed jaħdem fikom. U dak huwa l-inkoraġġiment tal-Kristjan. Issa li aħna qegħdin ngħixu l-Evanġelju, l-Evanġelju qegħdin inlaħmuh fina. Fil-laħam, fil-mudullun, fl-għadam, fil-menti tagħna, fil-kuxjenza tagħna, nitbaħħu bih. Tajjeb, aktar u aktar nirrealizzaw illi dan mhux emil tiegħi, mhux jien. M'iniex differenti ma' ħaddieħor. M'iniex aħjar ma' ħaddieħor. Huwa l-grazzja tal-Alla x'inhi essenzjalment l-aqrab kelma biex niddeskrivi l-kelma tal-Alla, il-favur tal-Alla. Favur, meta tgħid favur illi jien għandi pjaċir bik. Mhux għax inti aħjar ma' ħaddieħor. Hija massa ta' umanità midimba. Imma Alla jażel skont il-ħniena tiegħu, skont il-ħniena inkredibbli tiegħu. Fejn seta' kundanna lil kulħadd. Il-ħaġa hu kif Alla qiegħed jaħdem minn dik l-istess ċappa tafal. Xi wħud reċipjenti tal-ħniena tiegħu biex ikunu trofej għall-eternità u evidenza konkreta li Alla ta' bilħaq huwa mħabba. Alla ta' bilħaq jafiħen. Alla l-mafranka jiex l-istess ibnu imma ta' ħalina l-koll. U allura kif ma jtienix b'xejn il-ħwejjex kollha. Ġesu huwa s-sors lajn il-fonti ta' kull barka minant Alla. Imqar taqdis tagħna, imqar il-fatt li jiena issa iva qed nidra u naraf inħassiten nifsi naraf imma għadniex il-persuna li kont għad ma wasalx. Ovvjament li għad ma wasalx. Imma ma għadniex hemm dal-kambjament. Il-mentalità tiegħi qed tinbidel. Ma għadix mentalità fissata fuq l-affarijiet tal-art. Imma mentalità molli għal fuq. La darba Kristu u għarxu xtat mena erfow ħsiebkom il-fuq fejn Kristu qiegħed fuq l-eminja Alla. Taħsbux fuq xtat, tal-affarijiet qegħdin isaħħu fina. Ok, mhux bl-istess rata f'kulħadd, imma qegħdin isaħħu fina. U dik hija evidenza tajba. Il-fatt li aħna qegħdin nitqazzu għal Alla dak huwa l-frott tal-Evanġelju. Il-frott tal-Evanġelju. L-Evanġelju huwa potenti. Pawlu jgħid huwa l-qawwa tal-Alla għas-salvazzjoni, d-dunamis tal-Alla. Għas-salvazzjoni ta' kull min jemmen. Mela meta tgħid jiena nemmen, mela inti miexi fit-triq tal-indiema, miexi fit-triq tal-fidi, miexi fit-triq tal-qudusija. Il-vers li qegħdin nitgħallmu bħalissa mhux vera. Għax id-dnub ma jiddominax aktar fuqkom. Garanzija. Garanzija. Jekk niltaqa' ma' xi ħadd jgħid ma Kristjan u d-dnub għadu jiddomina fuqi, ngħidlu aqla t-tikketta Kristjan minn fuqek għax mhux vera, m'intix Kristjan. M'intix Kristjan. Jekk id-dnub għadu jaħkem fuqek u inti vvizzjat, m'intix Kristjan. Għaliex? Għax il-kelma tal-Alla hija vera. U l-kelma tal-Alla tgħid id-dnub ma jiddominax aktar fuqkom għax m'intomx taħt il-liġi. Qabel konna naħsbu li bl-opri tagħna ħansalva. Le, issa ninsabu taħt il-grazzja, tinsabu fil-favur tal-Alla. U Alla dawk li jsejjaħ lejh ma jinsihomx. Filippin 1:6 jgħidilna. Dak li beda xogħol tajjeb fikom itemmu jew wettqu sal-jum ta' Kristu. Pietru jgħid l-istess ħaġa. Intom imħarsin jew protetti bil-qawwa tal-Alla permezz tal-fidi għas-salvazzjoni li se tidher fl-aħħar waqt. Protetti bil-qawwa tal-Alla. Kemm huwa qawwi Alla? Hemm xi forza, hemm xi poter ola minnu laqqas nikkomparaw. Kif inti mħares, kif inti protett matul din it-triq li hija mimlija perikli spiritwali, mimlija azzard, mimlija tlellix il tista' faċilment tiżvija. Kif inti protett bil-qawwa tal-Alla, imma permezz tal-fidi. Dik l-istess fidi li Alla tagħna f'Ibnu Ġesu. Alla jridna ħadmuha issa. Alla jridna ħadmuha. U kif naf li hija fidi mħadma u allura hija fidi ġenwina? Ismgħu x'għid Pawlu fir-Rumani 6. Iżdissa billi intom meħlusin mid-dnub dar huwa fatt. Alla ddikjarana ġusti bil-mezz ta' Kristu.
Tajjeb? Alla tagħna l-ispirtu tiegħu fi qlubna biex jaħdem il-frott tiegħu fina. Mela issa meħlusin mid-dnub u sirtu l-sira tal-Alla. Dan huwa l-ogħla unur, l-ogħla titolu illi wieħed jista' jkollu f'din id-dinja li jiena ngħid jiena l-sir tal-Alla. Jiena sir tal-Alla, l-ogħla unur. X'irid iżjed? X'irid iżjed? Illi Alla oġbu illi jien naqdih. Issa sirtu mela l-sira tal-Alla għandkom il-frott tagħkom għal dusija u bħala tmiem il-ħajja ta' dejjem. X'inhi l-aħjar evidenza li jiena ta' bilħaq emment l-Evanġelju? Ta' bilħaq ħaddantu, ta' bilħaq ħabbejt din l-istorja dwar Ġesu Kristu. Il-mixja fil-qdusija, dik l-aħjar evidenza. L-aħjar evidenza. U allura jien ngħid, salvazzjoni mingħajr ubbidjenza hi falsa. Jekk inti tajt jiena salvat, imma ma tobdix il-Alla, ma tobdix dak is-sit li Alla ħatar fuqek. Dik is-salvazzjoni li inti taħseb li għandek hija falsa, m'għandekx salvazzjoni. Bil-banda l-oħra, salvazzjoni meritata b'ubbidjenza personali tiegħi ukoll hija falsa. Qegħdin tifhmuni qed naġġel. Salvazzjoni li naħseb li jien nakwista għalija nnifsi għax qed nagħmel hekk u elf ħaġa oħra. Dik ukoll hija falsa. Dak huwa l-iżball tal-ħbib tagħna Kattoliċi. Li jaħsbu li għandhom is-sem tagħhom x'jagħmlu, tajjeb? Fatti il-kardinal, l-aqwa kardinal fi żmien il-Konċil ta' Trento fis-seklu 16, li kienu ukoll il-kunsulier personali tal-Papa Clement VII. Roberto Bellarmin, smajtu bih xi darba? Kien bniedem intelligentissimu, kardinal, teologu, l-ikbar teologu li kellha l-Knisja dakinhar. Dan qal l-ikbar ereżija tal-protestanti. X'taħsbu li kienet? Ora, forsi nistgħu ngħidu l-ġustifikazzjoni bil-fidi biss, nistgħu ngħidu li għax jemnu l-iskrittura biss, jistgħu jgħidu għax jemnu u jirrikorru għan Ġesu biss. L-ikbar ereżija tal-protestanti hija meta qrajta jiena qajt imbellaħ ma bad fimta. Hija l-assigurazzjoni. Jgħidu dawn li huma ċerti li ħajmorru l-ġenna. Din hija l-ikbar ereżija, l-ikbar ardità illi l-bniedem jista' jasal għalija. Illi jgħid illi jaf fi żgur illi huwa maħfur. Jaf fi żgur li appena jmut ħajkun fil-preżenza tal-Alla għall-eternità. Da hija l-ikbar ereżija tal-protestanti. U jiena ngħidilha l-ikbar barka. Hija l-ikbar barka. Għaliex tant minix niddependi fuq innifsi, imma tant qed niddependi fuq fatti storiċi, affarijiet li ġraw realment f'din id-dinja tagħna. L-inkarnazzjoni ta' Ġesu Kristu, il-ħajja perfetta tiegħu, il-mewt tiegħu fuq is-salib, kollox ikkonfermat minn xhieda okulari, xhieda ta' nies li ma kinux imtzaten li jemnu kollox dawn, dbella għadlhom ros bil-labra, ma taħsbux. Kienu nies b'saqajhom mal-art. Imma jgħiduna affermaw li dak il-mislub reġa' minn bell-imwiet. U allura dik hija l-prova li għandi bżonn jiena. Dika għaliex Ġesu issa huwa propjament kif qal Apostlu Pawlu, m'hemm ebda isem ieħor mori taħt is-sema li bin nistgħu nkunu salvati. U bil-provi. Bil-provi. Ħlief dak ta' Kristu Ġesu. Ħanarġa' nirrepetija din. Salvazzjoni mingħajr ubbidjenza mhijiex salvazzjoni. Hija falsa. Għandek tama falsa. Insija. U salvazzjoni meritata bl-ubbidjenza tiegħek għax taħseb li inti qed tipparteċipa qed tagħti xi ħaġa jew qed tirsisti għalija, dik ukoll hija falsa. Dik ukoll hija falsa. L-aħwa, dal-Evanġelju nemnuh aħna. Nemnuh. Huwa ħajjitna. U għana responsabbli wkoll li dawk li għadhom barra narfuhom dan. Hija kwistjoni ta' mħabba. Hija kwistjoni ta' modrija lejn ħaddieħor illi mhix fil-triq il-wiesa li twassal għat-telfien Ġesu jgħidilna. Hemm triq li tira tajba bnedmin ma t-tmien tagħhu għall-mewt. U rridu allura narfuhom, meta narfuhom u meta nxandrulhom dan il-Vanġelu ħad tiġri xi ħaġa. Il-dak li qed tkellem u tfehmu
jew ħajxommok jisek bukket fjuri ifuħ. Jew ħajxommok fossa ta' drenaġġ tinten. Jew ħad irribella aktar kontra Alla għax qed tgħidlu li bid-dnub tiegħu u jagħmel x'jagħmel u anke l-aħjar sewwa tiegħu hija ċraret maħmuġa quddiem Alla. Jew meta inti tippreżentaw Ġesu Kristu fis-suffiċenza kollha tiegħu. Il-qasis il-kbir tagħna, il-sultan tagħna, il-profeta li waslilna l-kliem tal-ħajja. Janqek u jbusek u jgħidlek, wow, x'messaġġ ta' tama wassaltli. Dak huwa li qed l-Apostolu Pawlu, il-fatt li l-Vanġelu għandu effett doppju. Jew iwebbes il-nies li huma mitlufa ikompli jwebbishom kontra Alla għax ikompli jikkonfermaw fil-kburija tagħhom. U din naħseb jien ukoll intom meta smajtu l-Evanġelu għall-ewwel, protestajtu daqsxejn. Mbagħad tirrealizza kos. Dan hu propjament li għandu bżonn. U dak li jkun għallu ix-xommu ifuħ, ix-xommu jfuħ. Temnu dal-Evanġelju qabel ma tipprova tgħaddi il-ħadd ieħor. Temnu dal-Evanġelju, inti konfermata fih. Dina l-kwistjoni l-aktar importanti, l-aktar kruċjali li qatt tista' tiġi quddiem għajnejk. Illi inti tkun taf fejn ninsab jiena viżavi Alla. Alla l-ħalliq tiegħi, Alla li wkoll allura jiena kontabbli lejh u rrid nagħtih kont ta' ħajti. Meta nidq qudiemu? Kif ħanidq qudiemu waħdi? Jew ħajkun hemm avukat ma' ġenbi li jiddefendi l-kawża tiegħi. U li diġà huwa ddikjarat li rebaħli l-kawża. Rebaħi l-kawża. U allura dawn l-affarijiet l-aħwa starġuhom, irriżolvuhom, kunu għafu x'temnu, kunu għafu għalfejn temnu hekk. Kunu konfermati fil-verità u iva biex imbagħad dan l-Evanġelju nkun nistgħu ingawduh. Nkun nistgħu ngħixuh fil-milja kollha tiegħu. Fittxu l-mulej meta jista' jinstab. Sejħulu x'inhu qrib. U din spina l-ġurnata li intom sbaħtu dal-għodu u ħadtu l-kafe u l-bistu ġetwa. Qegħdin nerġgħu lura għal dik il-verità. Mill-Bibja tista' titgħallem ħafna affarijiet oħra. Imma dan huwa l-fus ta' kollox. U rridkom tkunu konxi li Alla qed ipoġġikom kontabli quddiemu. X'se tagħmlu? Kif se tismgħu l-ħidma tiegħu permezz ta' Ibn Ġesu? Sejħulu mela x'inhu qrib. Issa li għamel il-kuxjenza tagħkom forsi qiegħda imqanqla. Ħalli l-ħażin jitlaq triqtu l-raġa tal-ħażen ħsibijietu ħajerġa' l-mulej għax hu jħenna għalih. U lejna Alla tagħna għax hu mimli bil-maħfra. Ara Eżajja. U tagħmel sens għal xiva, illum nafu kemm Alla huwa mimli bil-maħfra. Il għaliex tagħna biex ikun il-garanti tagħna. Wieħed illi huwa l-qalbu, l-maħbub tiegħi. Sejja, il-maħbub tiegħi. U allura aħna nkunu maħbubin ta' Alla jekk aħna il-qajna lil dak li huwa l-maħbub tiegħu. Aħna mill-qwejn fil-maħbub jgħidilna l-Apostolu Pawlu, mill-qwejn. Alla tagħna merba fil-maħbub, min għandu liben għandu l-ħajja. Min m'għandux liben ta' Alla, m'għandux il-ħajja. Amen. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now